Mumenti diffiċli li blaqdaw bil-perseveranza nistgħu nelbuhom. Dan kien il-messaġġ komuni mid-diskorsi tal-kelliema tal-Partit Nazzjonalista waqt attività politika f'Ħal Tarxin. Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi saħaq li pajjiżna jixraqlu aħjar mill-kriminalità li l-uffiċċju tal-Prim Ministru inħakem minnha. Aħna rrabjati, jien irrabjat. Aħna imdejqin, imniktin bis-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu. Ma jixraq innix hekk, Malta tagħna ma jixraq ilix hekk. U għazit jgħid li s-sewa jirbaħ żgur, iżda biex is-sewa jirbaħ hemm bżonn ta' perseveranza bħal tal-kap tal-Partit Nazzjonalista li bis-saħħa tiegħu il-poplu issa jista' jara r-rapporti Grant. Taħt l-arma tal-partit ngħidulhom ħassibuna il-kol flimkien vuċi waħda niġġieldu l-korruzzjoni. Ħassibuna nsusu wara l-passi tagħkom sakemm naraw li ħallastu djunkom mal-ġustizzja. Anke Karl Mifsud Bonnici, deputat nazzjonalista ieħor, qal li l-Partit Nazzjonalista qed ikun il-katalista tal-bidla li dan il-pajjiż għandu bżonn politika ta' għaqda, paċi u konverġenza. Iddikjara li hemm bżonn li nsostnu iżjed lil partit u nuru iżjed l-appoġġ tagħna għall-verità. Dak li uħud ma stennewx seħ. Fid-daqq tat-trombi tal-verità, il-ħitan tal-kastell waqgħu u ċedew. Min-naħa tiegħu Charles Bonello, koordinatur tal-Kunsilli Lokali tal-Partit Nazzjonalista, appella lil kunsilliera biex jibqgħu viġilanti u jkunu iżjed viċin in-nies f'dawn il-waqtijiet diffiċli. Għal il-legat ta' dan il-gvern mhux se jkun biss il-korruzzjoni li hija bla limiti, iżda wkoll l-isfreġġju ambjentali u n-nuqqas ta' pjan infrastrutturali li kompla jxejjen iż-żoni miftuħa ta' pajjiżna. Pajjiżna għaddej wieħed mill-aktar momenti diffiċli fl-istorja politika tiegħu. Rajna stejjer iseħħu quddiem. Diskorsi li fihom derbiċċar il-messaġġ komuni favur il-verità u l-ġustizzja għal pajjiż li jixraqlu aħjar.